L-akbar nefqa tal-gvern fl-ewwel 9 xhur tas-sena kienet tal-benefiċċji kontributorji li swew lill-Kaxxa ta' Malta kważi 873 miljun euro jew 10.3% aktar mill-2023. Mill-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li jagħti rendikont dettaljat ta' fejn marru miljuni ta' euro f'benefiċċji soċjali joħroġ li l-pensjonijiet tal-irtirar raw l-akbar żieda fin-nefqa ta' kważi 52 miljun euro. Dan wara żieda ta' aktar minn 2100 persuna li bdew jieħdu l-pensjoni. Il-pensjonanti ta' żewġ terzi f'Malta waslu biex imissu l-61,000 ruħ. Miċ-ċifri tal-NSO ħareġ li sal-aħħar ta' Settembru l-Gvern ħallas kważi 229 miljun euro f'benefiċċji mhux kontributorji, bin-nefqa tiżdied b'20.7% fuq is-sena ta' qabel. L-NSO qal li ż-żieda fin-nefqa kienet ġejja l-aktar miż-żieda ta' 18 miljun euro fiċ-Children's Allowance u żieda ta' aktar minn 13 miljun euro għal benefiċċju addizzjonali tal-għoli tal-ħajja. L-NSO qal li kważi 99,000 ibbenefikaw minn dan il-benefiċċju li jintbagħat darbtejn f'sena. Innota wkoll li fl-ewwel 9 xhur għall-ewwel darba din is-sena, il-Gvern ħallas 5 miljun u 800,000 euro lil ġenituri ta' tfal li baqgħu jistudjaw wara l-età obbligatorja.